Bernard Grek ed l-deputati tijaw sabiex jizvoga maħħom uċim bwieċ dan fġimma ta' tensjoni kbira fid-dar ċentrali fid-dawl tal aħbarijiet ħziena li kontinwament moment et l-Partit Nazjonalista fl-istħarriċ tal-opinjoni pubblika. Ekk il-rapportat il-gazzetta kulħat l ispjegant kif din il-laqa Bernard Grek tefattort fuq id-deputati tijaw li qalhom li ju ikollu jirfa l-pista d deċizjonijiet taħħom fil-waqt li huma qed joħon u d-deċizjonijiet li jamlu uħut minn ta' madwarom. Dawn l-akkużi waslu għal-laqa taħraq fejn fija l-Bernard Grek għalulu li ju u t biss tijaw bis u mal-kawza ta' dawn id dizappunti kollu Bernard Grek maqqaċal dan, u għallilom li mux ser li jerfali piskollu ta' telfa elettorali wahdu. Il-gazzetta komplitt il-rapport kif Grek għallilom li jek ma jisibx la poċ li jrit mid-deputati tijaw ser jikxef publikament l-ismijiet ta' deputati l-iskontu et jamlulu l-ħsara. Iżda din il-laqata grek kol tiċet inċertezza kbira li għandu l-kap nazjonalista, dan kif il-parir li qed jenata minn dawk ta' madwaru huma u wkoll. Uħut qed jgħidulu li la rasu għoddim il-grupp u ħallija tgħaddi tagħhom fuq il-liġi tal-kannabis issa jrid jibqa' għaddej qisu ma kienx xejn. Madankollu uħrajn għet jajdulu li muxaċċetabli li ħallija għaddejja li wara li umilja uħ pozizjoni li ma taqbilx ma dikjarazzjonijiet publiċi li d kien għamel. L-artiklu jgħati ħars li ndawk li fl-axxarijem ikkritikaw li l-kap nazjonalista, fos dawn l ministru nazjonalista Michael Falzon li fi klimu spiega li em xejf fiħdan ħdan il-partit nazjonalista iżda dan mux Bernard Grek. Saħan sitra l-Akkademiku George Vital Zammit fuq il-program ekstra għal kif wasal iżmin li Grek jirġaj sejjaħ Kunsil Ġenerali u wara li jitfall idijati għaw kolla fuq il-mejda jitlob vota fiduċa n nifsu. L-opinjonista rej fil-vassallo u koll għal kif fil-Partit Nazjonalista bħal donnu emmanual ta' kif tispara f'saqajk. Dan kif qal bil-ħatra ta' Bernard Gregg bħala il-partit spiċċa qed isib skużi ġodda biex jitqatta biċċiet flok jingħaqad. L-akademiku Mario Thomas Vassallo u kol ma tanġ damjo moda dwar il-qasma fil-Partit Nazzjonalista e kif stqar l-problema hija l-partit maqsum ideoloġikament. Toqodu xtajdu imrewħa jew mużajk għax il-mużajk kollu x'uq u hemm konsenturi hemm għal L-artiklu tem jirrapporta kif sorsi mid-dar ċentrali għalu kif dawn id-dikjarazzjonijiet u oħrajn minnis tradizzjonalment nazjonalisti ma nizzlu tajjab xejn mal-Kab Bernard Grek u ta' madwaru, tam fil-waqt li jemdu b'sjeri li minn għet jitħallas l-eluf mil-partit għet juża l-kuntatti u r li għandu sabiex jati ċertu daqqiet.